Aħna ma tantx ninqalaw monumenti għal Maltin ma ninqalawx. Hekk ma semmu xejn Karwana Galizja, ġurnalista. Taqbel u ma taqbilx magħha fuq x'kienet tikteb u ma tiktibx. Hija l-ewwel ġurnalista Maltija mill-1839 meta ġibna dik li jgħidula freedom of the press. Sewa l-libertà tal-istampa. Li kellha tmut minħabba x-xogħol tagħha. Issa tista' ma taqbilx mal-femmijiet li kellha, dik storja oħra. Imma għaliex m'għandniex monument. U għaliex kellna nużaw għadhom jużaw min jixtieq jibqa' ifakkara, kellna nużaw tal-assedju l-kbir il-belt. Biex tara kemm l-assedju l-kbir tal-belt il-monument huwa nazzjonali, ħassew li kellhom imorru fuq hemm. Pereżempju Franza xi jgħidu li semmi l-Franza. Franza jtuna ħafna eżempji. Wieħed minnhom huwa meta qatlu 9 ġurnalisti ta' Charlie Hebdo fl-2015, sewwa, jiena wasalt hemm ftit ġranet wara Pariġi u kien hemm kbira. U l ħaġa li għamlu n-nies sabu l-monument ġo Pariġi tar-Repubblika isu bħalma għamlu ta' Malta, sabuħet nazzjonali. U bdew jiktbu l-graffiti u jpoġġu l-fjuri u jwaħlu r-ritratti tagħhom, eċetera, eċetera. U l-gvern induna x'ġara, imma x'għamel, mhux qed ineħħilhom ir-ritratti u l-fjuri kuljum. Bħalma minn aħna. X'għamel il-gvern? Iktar għandu sens kbir ta' ċivilizzazzjoni. Ħallihom jagħmlu dak kollu. U da sar mort naraħat għand ir-ritratti, dak kbir jibqa' tiela. U tara daw l-fjuri, da kibru sa nofs il-pjazza ħadu. Sawa, ħalla kollox hemm. Imma sena wara kien hemm François Hollande, President. Sena wara da, felu is-sena eżatt. Għamel lapida kbira ħafna. Waħħala fej qatluhom fit-triq. Għamluha bir-ram u l-kliem bir-ram bl-ismijiet kollha tagħhom. U sena wara il-President stess mar ipoġġi l-fjuri, mar bil-banda apposta, għamil ċerimonja kbira biex isellmilhom il-President tar-Repubblika, mar isellmilhom lil daw li mietu ġurnalisti. Minn dikinhar il-post nazzjonali tal-Monument tar-Repubblika ħallewh għax issa għandhom fejn ipoġġu l-fjuri. U awtomatikament wara li għaddew 3 xhur ma marrux nies iżjed u l-fjuri nixfu, eċetera, eċetera, abbat in-nies reġgħu natfu kollox, neħħew il-graffiti li kien hemm u ġi. U restawrat. Meta mort 6 xhur wara sibtu jien nadif kif kien. Issa kieku għamilni hekk aħna Malta. Kieku ħaqna minnieh dal-monument. Għalfejn taħseb ma minniex imma. Għax hija kwistjoni politika, hija kwistjoni politika. Di mietet milli jidher x'kienet se tikxef xi skandli. X'ġara? Issa veru saru inkjesti u saru ħafna affarijiet sbieħ. Selmula u anki l-Ewropa għamlet ħafna affarijiet sbieħ. Imma baqgħet il-pika teżisti politika x'imkien. Imma ma nħadmux moħħna kemm kellna dawk il-ħmerijiet ineħħu dawk imorru daw taħlu l-qorti, kellha tidħol il-qorti biex fl-aħħar ħallewhom hemm l-affarijiet. Issa tista' ma taqbel xejn assolutament mal-istil ta' dik il-kitba ta' ġurnaliżmu, tista'. Mela le għandek kull dritt, għalhekk il-ġurnaliżmu jeżisti, aħna jien anke jien u inti lejla ma qbilniex xejn kollu. Imma persuna li tmut martri minħabba xogħla u speċjalment fuq suġġett sensittiv bħal da freedom of the press, il-libertà tal-istampa, tiegħi x'imkien. Mela, tlaqna?